ħriġna b'liġi ġdida dil-ġimgħa fejn għas-sena 2020 il-qlieħ għal dik is-sena se jitqies daqskemm kien f'Jannar u fi frar, x'jiġifieri. Mela jekk inti f'Jannar u fi frar konti qed taqla dak li kont qed taqla fis-sena ta' qabel fis-sena fejn ma kellniex pandemija, jew forsi aħjar ukoll, il-qlieħ tiegħek għas-sena sħiħa jitqies daqs dak li nħadem għal Jannar u nħadem għal frar. Jiġifieri se jkollna hawnhekk sitwazzjoni fejn dak kollha li sofrew telf fil-qlieħ tagħhom fl-2020 se jitqies għal fini tal-pensjoni tagħhom daqs li kieku ma kellhomx telf u allura da se jissarraf f'pensjoni li b'ebda mod ma hija se titnaqqas minħabba il-COVID. L-istess self-employed. Kellek min? Kellek realtajiet ta' nies li minħabba n-natura, minħabba l-ġeneru tan-negozju tagħhom marru aħjar, kellek oħrajn li marru għar. Għal dak li marru għar se nqisu l-2019, il-qlieħ li kellhom fl-2019, daqs li kieku kien il-qlieħ li kellhom fis-sena 2020 biex bekk huma wkoll ma jkollhom ebda tnaqqis fil-pensjoni tagħhom. Dan huwa wara kollox dak li nemmnu fih, li nħossu għan-nies li nemmnu fil-ħaddiema u li ma rridu lil ħadd jaqa' lura.